L-ewwel 5 proposti tal-Partit Laburista jekk hemm il-darba jerġa' jiġi elett fil-gvern nislu sens ta' ottimizmu wkoll fost il-poplu Żebbuġi. Dan hekk kif dawn l-istess proposti ġew diskussa mill-amministrazzjoni tal-Partit Laburista u l-kandidati tas-7 distrett elettorali waqt żjara li għamlu fuq il-monti tal-lokal il-ħamis filgħodu. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef sostna li waħda mill-iktar proposti li nżlu tajjeb minn dawk preżenti kienet dik li jerġgħu jingħataw il-festi pubbliċi li jaqgħu fit-tmiem il-ġimgħa. Kontrast ma' ħadd ieħor qed inħabbru proposti waħda wara l-oħra li ħatolqot lil kulħadd, tnaqqis fit-taxxa li ħajlħaq lil kulħadd, żieda fil-pensjonanti li ħatilħaq lill-pensjonanti kollha. Mikallef qal li b'differenza l-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista għandu kredibilità li dawn il-proposti ser jiġu implementati fil-5 snin li ġejjin. Dan għaliex il-gvern tal-aħħar 4 snin wettaq dak li wieħed. Li b'differenza l-elezzjoni li għaddiet ikonna partit li ġejjin minn snin twal fl-oppożizzjoni, din id-darba hemm track record pożittiv ħafna fid-dawl ukoll ta' ekonomija b'saħħitha, tax-xogħol dejjem jiżdied, tal-qatt dejjem jonqos, tas-sitwazzjoni finanzjarja tal-pajjiż li dejjem sejra għal quddiem, ta' drittijiet ċivili li ddaħlu tal-ħafna lista ma tispiċċa qatt tal-pledges li dan il-gvern wettaq. Il-President tal-Partit Laburista qal li l-poplu qed jistenna ħerqana li żjed proposti tal-manifest elettorali minnaħa tal-Partit Laburista li ser ikunu qed jitħabbru fil-jiem li ġejjin.